Iż-żewġ plejers tal-futbol sospiżi għal ħajjithom mill-UEFA dwar tixħim f'logħba tat-tim nazzjonali se jkunu qed jappellaw minn din is-sentenza. Fil-jiem li għaddew, iż-żewġ plejers flimkien ma' 4 oħra ingħataw sospensjoni mill-UEFA wara tixħim f'żewġ logħbiet tat-tim nazzjonali Malti ta' taħt il-21 sena, waħda kontra l-Montenegro u l-oħra kontra r-Repubblika Ċeka. Ma' One News, Emanuel Briffa u Kyle Cesare sostnew l-innoċenza tagħhom waqt li qalu li jinsabu sorpriżi mis-sentenza tal-UEFA minħabba l-fatt li kienu diġà ġew illiberati mill-qrati Maltin. Emozzjonat, f'telefonata Emanuel Briffa qal li huwa minnu li fil-jiem ta' qabel il-logħob huwa ġie avviċinat minn persuna biex jinxtara. Madankollu huwa xejjen il-fatt li jaċċetta l-proposta għax fi kliemu l-unika ħaġa li huwa ħati tagħha li ma kixifx lil din il-persuna. Huma din jakkużawna li kellimna persuna ma xifniex u li aċċettajna. Issa li kelmuna vera u li aċċettajna mhux vera. Issa aħna dik li aħna innoċenti fiha li mhux vera aċċettajna. Huwa qal li sissa għadu qed jistenna x'in ir-raġuni għaliex il-UEFA sospenditu għal ħajtu minħabba li kull marċieva hija telefonata l-informatu bis-sospensjoni. Żied jgħid li jistenna li s-sens komuni prevali u permezz tal-appell tinbidel is-sentenza. Sostna li huwa diffiċli ferm għalih personali minħabba li l-logħba tal-balluni xi ħaġa li ilu jagħmel sa minn xkunitu. Ma naħsibx li xi ħadd ikun kuntent li ma jistax jilgħab iktar futbol, tkun ilek minn fulitek tilgħab il-futbol u mbagħad f'daqqa minnhom jgħidulek daqshekk tkun ilek tirsisti biex tasal mal-kbar kif tkun wasalt mal-kbar jiġi jkellmek persuna u tispiċċa f'dan l-affarijiet kollha. Dwar il-kummenti dispreġġattivi fil-konfront tiegħu fuq il-midja soċjali huwa qal li jħossu mweġġa u urtat minħabba li fil-fond ta' qalbu jaf li għandu kuxjenza safja. Ovvja, weġġaw ħafna meta tibda tara nies li jgħidulek mejjed bil-ġuħ u ma jemnux dawn huma li għażatti l-istorja ma rawiex provi m'hemmx laqqas għax dawn laqqas biss qalulna ġabunna xi provi li aħna vera aċċettajnax m'hemmx provi ta' xejn. One News għamel kuntatt ukoll ma' Kyle Cesare li permezz ta' stqarrija sostna l-innoċenza tiegħu waqt li żied jgħid li huma nstab xħati tal-akkużi li nġiebu kontrih. Cesare konferma li se jkun qed jagħmel dak kollu possibbli kemm fil-kamp legali kif ukoll fil-kamp sportiv biex ingħadda f'ismu minn din il-kwistjoni. Intant, il-President tal-Malta Football Association Norman Darman Indemajo f'intervent fuq One Radio qal li għall-plejers tal-futbol huwa diffiċli ferm li wieħed jikxef. Waqt li b'ton dispjaċut qal li dan il-każ ma jirriflettix sabiħ fuq il-futbol Malti, sostna li għal żagħżugħ ta' 21 sena huwa diffiċli li jirrapporta u jikxef lil dak li jkun, speċjalment jekk dawn ma jingħatawx protezzjoni. Fi kliem il-President tal-Assoċjazzjoni, meta titlob lil żagħżugħ ta' 21 sena jikxef, tkun qed titlob wisq. Dan waqt li appella biex fil-qorti min jikxef lil sħabu ma jkollux għalfejn iservi ta' xhud kontrihom.